Il-letteratura maltija titlef wieħed mill-pilastri tagħha. Imut l-awtur JJ Camilleri fl-età ta' sena. Alfred Sant ħabib ta' JJ Camilleri jgħid li Camilleri rnexxilu jagħti ħajja ġdida l Ruman Soċjali Malti. Kien kitt li f snin sa mis fil-fatt, rnexxilu jagħti ħajja ġdida lir Ruman Soċjali Malti. Bir-Ruman tiegħu aħna li kien anki nieda il ta' protesta soċjali fil-Ruman Malti. Fost ir romanzi ta' J.J. Camilleri, li hut minnom kienu kol fis sillabu tal-Malti, emm aħna sinjuri u l-ar ta' J.J. Camilleri twilet u kien il-mosta. ħadem bħala li musur maz b'diversi skajjel f'Malta u fawdex wara li gradwa mill università ta' Malta kifu ukoll mill università ta' Londra. JJ Camilleri tem karira twila pal edukatur fil kariga ta' assistent direttur tal-edukazzjoni. Kien għal xi snin ukoll segretarju tal akademja tal-Malti u serva fadda portijiet pal awtorità tax xandir. Kien didem kolb, disiplinat, kwiet, imma determinat. JJ Camilleri kien miż-żewġ lil Josephine Camilleri. Il-Partit Laburista fis-Tqarri esprima s-soba u l-kondoljanzi mal-familja fil-waqt li faħħar il-ħidma tal-awtur Malti li kien favur il-ġustizzja soċjali, soċjetà miftuħa u l-libertajiet tal-bniedem fil-waqt li kien kontra l-faqar, id-diskriminazzjoni u l-intolleranza.